Billi l-Gvern qed iżomm il-prezzijiet tal-enerġija, il-fuels u l-gass stabbli, il-familji Maltin u Għawċin qed jiffrankaw mill-inqas €1,700 fis-sena. Jindikaw dan ċifri uffiċjali li kiseb One News u li jkomplu juru l-effettività tal-miżuri tal-Gvern li permezz tagħhom Malta għandha l-irħas kontijiet tal-enerġija u l-inqas rata ta' inflazzjoni fl-Unjoni Ewropea. Fil-fatt dawn iċ-ċifri juru kif il-familji f'pajjiżna bil-prezzijiet kurrenti fis-suq qed jiffrankaw milli jħallsu kważi €900 fi fuels jekk jkun smaw medja ta' €25 fil-ġimgħa. F'ċilindri tal-gass il-familji Maltin u Għawċin qed jiffrankaw milli jonfqu madwar €90 fis-sena jekk jużaw medja ta' 6 ċilindri fis-sena. Dan fil-waqt li jekk jkun smaw 15 il-unit ta' dawl kuljum qed jiffrankaw kważi €720 fis-sena. B'hekk b'kollox, il-familji Maltin u Għawċin qed jifdlilhom f'buthom mill-inqas €1,700 fis-sena. Dan huwa ekwivalenti għal paga addizzjonali ta' ħaddiem b'salarju medju li skont l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika fl-2022 tlaħħaq ftit aktar minn €1,700 jew inkella żewġ pagi addizzjonali ta' persuna bil-paga minima. Intant l-istess ċifri uffiċjali li kiseb One News juru li bħalissa familja f'Malta tonfoq 7% midħul tagħha f'kontijiet tad-dawl, tal-fuel u tal-gass. Madankollu mingħajr l-għajnuna tal-Gvern din iċ-ċifra titlaq għal 13%, total ta' €4,100 midħul tagħha. Dwar dan One News ħar reazzjoni tal-Ministru responsabbli mill-Enerġija Mirjam Dalli. Hija sostniet li dak li qed jiġri f'pajjiżna jikkuntrasta għal kollox ma' dak li qed iseħħ f'pajjiżi bħall-Italja fejn saħansitra l-ħwienet kummerċjali qed iwaħħlu l-kontijiet tad-dawl tagħhom mal-bibien ta' barra biex juru d-differenza fil-ħlas fil-kontijiet minn sena l-oħra. Dan qed jagħmluh anke biex jiġġustifikaw iż-żieda fil-prezzijiet tagħhom sabiex ikunu jistgħu iżommu l-bibien tagħhom miftuħ għall-pubbliku. Is-sitwazzjoni internazzjonali dik li qegħdin naraw anke bib ma' bib magħna, pereżempju l-Italja fejn għandek nies li qegħdin juru l-kontijiet tagħhom li huma 4 darbiet aktar għolja għaliex ħadna d-deċiżjoni konxja bħala gvern li nżommu l-prezzijiet tal-enerġija kollha stabbli f'dan il-pajjiż. Ġifieri qegħdin nitkellmu dwar il-prezz tal-fuel, dwar il-prezz taċ-ċilindri tal-gass u anke dwar il-prezz tad-dawl. Ifisser li l-familji tagħna qegħdin bħala gvern nifrankawlhom medja u dan huwa stima konservattiva ta' €1,700 fis-sena. Il-Ministru Mirjam Dalli fakret li kieku kien għall-politika tal-Partit Nazzjonalista, pajjiżna kien jiddependi biss mill-interconnector li llum il-ġurnata minħabba l-gwerra fl-Ukrajna il-prezz tal-enerġija minnu sploda għal 500%. Li kieku pajjiżna kien jiddependi mill-interconnector biss. Ejja ma ninsewx li sa ftit ta' snin ilu kellek Partit Nazzjonalista li kien jgħid li l-impjant tal-LNG pajjiżna ma kellux janbih. Kenna drabi minnhom fejn il-prezz tal-interconnector tela għal 80 cents għal kull unit tad-dawl. Ikkomparat mal-medja ta' madwar 13 cents 5 għal kull unit tad-dawl li titħallas f'pajjiżna. Immaġina kieku il-pis fuq il-familji tagħna.